Robert Abela kien jaġixxi bħalma aġixxa Joseph Muscat. Fi kliem sempliċi, min mar biex jikxef il-korruzzjoni minn persuna qrib il-Partit Laburista kien jibatulem. Il-Prim Ministru tagħna din ir-reazzjoni meta ġie affaċċjat b'domandi dwar l-aħħar każ serju illi fih hemm implikat persuna li kien uffiċjal tal-Partit Laburista Jimmy Magro illi jinstab ħati mill-qorti u ingħata 5 snin ħabs. Meta mistoqsi dwar dan il-każ tal-eks segretarju ġenerali tal-Labor, Robert Abela tenna illi kien jagħmel dak li kien jagħmel il-predeċessur tiegħu. Jimmy Magro ilu mhux membru tesserat tal-Partit Laburista għal 10 snin. Inqas tikkondanna lil Joseph Muscat illi kien ħareġ u qatta il-karta tal-provi tal-korruzzjoni tiegħu meta kien Prim Ministru. Naħseb qed tgħid domanda ma nixtieqx nuża l-kelma gidba majkija. Joseph Muscat għamel dak li kien mistenni minnu. Ġiru mhux minnu. Joseph Muscat għamel dak li kien mistenni minnu illi jagħmel u kieku jien kont fil-pożizzjoni tiegħu kont naġixxi bil-mod tiegħu. U minkejja li ħarġet ċara fix-xhieda tal-qorti li l-eks Prim Ministru Joseph Muscat kien qatta l-karti bil-provi ta' korruzzjoni minn Jimmy Magro, il-Prim Ministru Robert Abela baqa' jinsisti illi din hija gidba. U Abela għażel li jaħrab milli jwieġeb meta affaċċjat bil-fatt li dan ħareġ minn xhieda fil-qorti. Inti qed tgħidli li hija gidba li qed ngħidu li Joseph Muscat baqa' jaqbes għalih imma ħarġet fil-qorti tiġi x'għandi b'dawn l-affarijiet u kien affeċ email stampat. Imma ħarġet fil-qorti qed jgħidli li ngiddiba. Iġri laqqas li f'xhieda tal-qorti ma temm Prim Ministru. U jġeb għal kull domanda li għamiltlu, grazzi ħafna. L-eks segretarju ġenerali tal-Labor Jimmy Magro ġie kundannat 4 snin u 8 xhur ħabs wara li jinstab ħati ta' tixħim ta' 25,000 euro biskambju li jen lill-applikant jikseb kuntratt pubbliku ta' 250,000 euro għal tamir għal ġbir tal-iskart fl-2014. Fix-xhieda fil-qorti ħareġ li l-Prim Ministru ta' dak iż-żmien, Joseph Muscat, kien marraf bil-ħadma ta' Jimmy Magro. Iżda meta avviċinat b'email ta' provi huwa qal lill-applikant sabiex ma jersaqx qudiemu b'affarijiet bħal dawn, fil-waqt li jaffeċ email stampat illi kien taħ bħala prova l-applikant. Iżda minkejja li dan kollu ħareġ fil-qorti, il-Prim Ministru Robert Abela insista illi hija biss gidba li Joseph Muscat ħareġ onqu għal Jimmy Magro, fil-waqt li jinsista li huwa kien jaġixxi bħal Joseph Muscat f'din is-sitwazzjoni.